L-Aġenzija Ewropea għall Kooperazzjoni fl-Inforzar tal-Liġi il-Europol telet ritratt tal-Malti Joe Micallea Matuk fost l-aktar persuni infittxijin. Dan wara li l-awtoritajiet Maltin ħarġu mandat ta' arrest internazzjonali fil-konfront tiegħu. Il-mandat fil-konfront ta' Joe Mick li għandu 37 sena ixxered pubblikament il-bieraħ fuq is-sit internazzjonali tal-Aġenzija b'ritratt tal-akkużat fost lista ta' persuni oħrajn li qegħdin jiġu mfittxijin minn pajjiżi oħrajn Ewropej. F'Lulju li għadda Joe Micallea minn Ħażebbuġ intbagħat 5 snin ħabs wara li l-qorti sabitu ħati li konfoffa ma' persuni barra mill-pajjiż biex jimporta f'Malta splussiv mill-Istati Uniti. Fil-qorti ħarġu wkoll messaġġi li kisbu l-investigaturi u li l-imputat kellu ma' persuni oħrajn biex jikseb ukoll materjal ta' tip polonium 210, ricin u fentanyl. Dawn huma sostanzi velenużi li meta jitħaltu mal-ilma joqtlu lill-vittmi tagħhom f'inqas minn ġimagħtejn. Fil-proċeduri ġie spjegat ukoll li Micallea ma rnexxilux jikseb dawn it-tip ta' veleni u rikorra l-esplosivi u jipprova jixtri l-veleni mid-dark web bl-investigaturi Maltin jiġu notifikati bit-tentattivi ta' Calleja minn servizzi sigriti barranin. Bdil ta' messaġġi juru wkoll li l-veleni li prova jixtri Calleja kienu mirati għal persuna li għandha tul ta' bejn 165 u 175 ċentimetru u li tiżen bejn 55 u 65 kg. Kien hawn li l-investigaturi intraċċaw ordni ta' splussiv ta' tip C4 li eventwalment kienet interċettata fl-Istati Uniti minn tim ta' investigaturi Maltin immexxija mis-Supretendent George Cremona. Fl-aħħar ġimgħat l-avukati ta' Joe Mick appellaw minn din is-sentenza li ngħatat mill-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek u sussegwentament ingħata l-ħelsien mill-arrest taħt numru ta' kundizzjonijiet, inkluż li jiffirma fl-assa tal-Pulizija xi ħaġa li l-imputat waqaf jagħmel f'daqqa waħda. Rapporti oħrajn fil-midja jgħidu li mart Joe Mick, Marzia Calleja Matuk, tinsab maħruba miegħu. Din ukoll kienet instabet ħatja ta' possess ta' droga u weħlet sentenza ta' 15-il xahar ħabs iżda wkoll kienet barra aktarx tistenna l-appell.